Minkejja l-istatistika ppreżentata fil-Parlament turi li kważi 80% tas-suwiċidji kienu rġiel f'perjodu ta' 5 snin, terz biss ta' dawk li jagħmlu kuntatt ma' servizz kellimni.com jidentifikaw lilhom infushom bħala rġiel. Fil-fatt ċifri li rawa News juru kif dawk li jidentifikaw irwieħhom bħala rġiel jagħmlu madwar terz ta' dawk kollha li jikkuntattjaw din il-pjattaforma bi sfidi marbuta ma' kontemplazzjoni ta' suwiċidju. Dal-istazzjon tkellem wieħed mill-professjonisti li jagħtu dan is-servizz li hu parti minn sħubija bejn il-Gvern u l-Għaqda Volontarja SOS Malta. Is-servizz ta' kellimni.com hu uniku għax imsejjes fuq l-anonimità u l-konfidenzjalità, offrut 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa permezz ta' pjattaforma online. Hawnhekk Kerta Bella stqarmana kif li hemm l-idea ġenerali li hemm barra l-irġiel huma wkoll suġġetti għall-isfidi. Dan qiegħed joħroġ aktar biċ-ċar fosthom permezz ta' kampanji li jittellgħu ta' sikwit sabiex iqajmu aktar għarfien fuq is-saħħa mentali u sfidi oħrajn li wieħed jista' jesperjenza f'xi perjodu jew ieħor tul ħajtu. Fid-dawl ta' din l-istatistika qabela innota diversi fatturi għaliex wieħed isib din id-diskrepanza bejn dawk li identifikaw lilhom infushom bħala nisa jew irġiel b'rabta ma' kontemplazzjoni ta' suwiċidju. Issa minkejja dawn l-istatistiċi jridu naraw ukoll nkunu kritiċi lejn ir-raġunijiet ta' xiex jitlu. Jista' jkun naraw li l-irġiel forsi jħossuhom aktar diffiċli li jitlu jitkellmu dwar dawn l-issues. Imma naraw ukoll l-istatistika internazzjonali turi li speċjalment meta nħarsu lejn l-irġiel hemm aktar periklu ħafna drabi meta jiġi għal suicidal ideation. Qabela spjega x'inhu l-proċess li l-professjonisti jgħaddu lill-utenti tas-servizz kellimni.com f'dawn il-każijiet. Nassessjaw prattikament ir-riskju, il-level ta' riskju li l-persuna jkollu biex jipprova li item ħajtu. Jekk naraw li r-riskju huwa wieħed għoli, aħna li rridu nagħmlu huwa li sfortunatament ikollna nwaqfu l-anonimità u l-konfidenzjalità tas-servizz ta' kellimni.com biex fl-aħjar mod li nistgħu nżommu s-safety tal-persuna bħala l-prijorità tagħna. Fil-fatt is-servizz għandu l-faċilità li jirreferi każ għand il-korpi dixxiplinati f'pajjiżna biex l-individwu jkun mejjun aktar u jiġu evitati konsegwenzi ta' suwiċidju. Qabela tem jappella lil dawk kollha li bħalissa jinsabu għaddejjin minn xi perjodu diffiċli f'ħajjithom anke relatat ma' ansjetà u sfidi oħra relatati mas-saħħa tiegħu biex jagħmel l-ewwel pass u jagħmel kuntatt mal-professjonisti ta' dan is-servizz mingħajr ħlas. M'hemm l-ebda biża' m'hemm l-ebda shame li titkellem dwar dak li għaddej minnu, kulħadd huwa man u kulħadd jista' jgħaddi minn perjodi diffiċli u l-importanti huwa li tiftaħ qalbek titkellem u b'servizzi bħal huma kellimni.com tista' taċċerta ruħek li dejjem ma jkun hemm xi ħadd li jisimak. Wieħed jista' jagħmel kuntatt ma' professjonist permezz ta' diskussjoni virtwali f'ħin reali fuq is-sit kellimni.com.